Lanti Musicals nar narta ħamis fit minja u nofs Dejjem fuq għan Il-Jamarkers Union laqat l-inizjattiva mħabra mil-gvern li taħseb biex tkompli ttaffi taffi aktar il-pista l oli tal-ħajja permezz ta' dialogu ma' diversi importaturi u sidin ta' supermarkets biex kunem stabilta fil-prezzijiet ta' 15 il-kategorija ta' ikel essenzjali. Tan nit għal ma' l-istess union la' għalek permezz ta' dan il-pass mill bidu ta' frar il-gvern għetji garantisġi prezzijiet stabli ta' madwar 400 prodott bi 15 fil mill-prezz li kellon fottubru li għadda u din l-istabilta' se tibqa' fisseħ sal-budget li ġej. Il-Segretarju ġenerali tal Workers Union Josef Buġeja għalli bħala unjen tinsab sodisfatta b'din inizjattiva li tfisser aktar għajnuna biex tinżam il kwalità tal-ħajja tal-ħaddima f'pajizna. Buġeja semma u kol il-sussidji mill-gvern fi zmin ta' sfidi bla preċedent biex żamm il-prezzijiet tal-enerġija u l-fuel stabli. Il-Workers Union rekomandat l gvern biex jibqa' vigilanti għalli jara li ma jisiru l-ebda abbużi u f'kasta dan ikunem peni ibsin.